Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Sister Teresa, insellimlek u nilqek għal programm ieħor Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Ngħidu din it-talba fl-imkien eżis semmija. O Alla tiegħi, irrid inqiegħed it-tama tiegħi fik biss. La darba inti tista' kollox ħajoġbok tnissel f'ruħi din il-virtu li nixtieq. U sabiex nikseb din il-grazzja mill-ħniena blaqis tiegħek, irrid intenni ta' sikwiet o Ġesu ta' qalb ħelwa mumli għamel lil qalbi bħal dik tiegħek. Ejjew flimkien eżis semmija inkomplu niflu dan il-ktieb mimli jerf u qdusija ta' din il-qaddisa. Qegħdin fl-20 ta' Wissu u Pauline tajt jien ħuti konna qegħdin naqsmu xi ħsibijiet fuq il-marki li kien hemm fuq il-kutri tal-infermerija. Kien ikollhom xi sinjal daw biex jarfuhom. Waħda minn dawn il-kutri kellha marka plus u littra F. Aħna bdejna ngħidu ħafna affarijiet biex nippruvaw naqtaw x'inhuma dawn il-marki plus u F. Oħtna Terezin dit tismana u qaltilna le, ma jfissrux dak li qegħdin tajdu. Ifissru imma li għandna nġorru s-salib sabiex imbagħad immorru aktar il fuq mill-firmament. Mela għal Teris il-plas qalet li jfisser is-salib għax il-plas jisu salib mhux vera. U l-letter F tfisser firmament. Allura reġgħet qaltilhom ifissru li jiena u intkom għandna nġorru s-salib sabiex imbagħad immorru aktar il fuq mill-firmament, immorru lejn is-sema. Imbagħad Teris qalet, meta nsofri bosta nitenna ħuti qaltilhom li nkun qiegħda nsofri jien ħinja li mhijiex xi waħda minnkom li qiegħda issofri dan kollu. L-għada Pauline tgħidilna minħabba li bdiet tifhem li ma kienx se tkun tista' tissokta titqarben u minħabba dak li kienet tismagħhom jgħidu fuq hekk, dan kien għaliha jum ta' agonija ħarxa, kif ukoll jum ta' tentazzjonijiet li nemmen tajt Pauline li kienu tal-biża'. Wara nofsinhar talbitni nibqa' sikta u lanqas biss inħares lejha u minn taħt l-sien qalt li kont nibki żejjed li kieku kelli noqgħod ngħidlek id-batijiet tiegħi bħalissa u qiegħda nsiba hekk bitqila biex nieħu nifs illi inħossni se nifga. U għan Pauline se tfissrilna aħjar x'ġara. Tajt f'dak il-jum kellha agoniji ta' tbatija xi ssofri. Dan kien minħabba li jitqarbina li kienet hekk tixtieq saritela għajn ta' turment matul il-marda tagħha minħabba li kienet tneħħi kull ma kellha tħossha se tifga u hekk dgħajfa kull darba kienet tibża li jiġrila xi ħaġa kif titqarbel. Hekk li kienet tażel li ngħidula li mhux se titqarbel. Imma jinfisha ma rriditx tieħu din ir-responsabbiltà iżda billi hi ma kienet tkun qalet xejn. Konna nemmnu aħna li kienet taqbel magħna meta konna nisħu li kienet tajba biex titqarbel, hi baqgħet sikta fuq hekk. Imma dakinhar ma setatx iżżomm iżjed u nfexxet tibki kemm tiflaħ. Aħna ma konniex nafu l-għaliex ta' dan in-niked kbir tagħha
u tlabnija tgħidilna għaliex dana kollu billi kienet kważi fgata għal kollox minħabba li l-fiq tagħha mhux biss ma setgħetx tweġibna imma għamlitilna sinjal biex ma ngħidux kelma waħda u biex lanqas biss noqogħdu nħarsu lejha. Wara ħafna sigħat, meta kont waħdi magħha, tajt Polina żardajt nersaq lejha u ngħidilha li jiena stajt nifhem sewwa x'kienet il-kawża ta' dmuħ tagħha. Fittix li nfarraġa kemm stajt, iżda jidheret qisha se tmut bin-niket. Qatt ma kont rajta f'agonija hekk ħarxa. Minn dak il-jum sa mewta qatt ma tqarbnet aktar Teries. Fis-17 ta' Wissu meta għamlet l-aħħar tqarbina tagħha u ħabtet il-festa ta' San Ġaċintu offrita għal konverżjoni tas-saċerdoti msejken. Din il-konverżjoni kienet ilha f'moħħha ħajjitha kollha. Mbagħad Pauline tgħid reġgħet kelmitni wara skit sħiħ ta' siegħa, imma kienet hekk mifnija bid-tbatija li biex tagħmel dan żammet quddiem għajnejha l-imrewħa li kienu tawha biex tkeċċi id-dubbien biha. Iżda l-qudiem Pauline tgħidilna kelmitni din uħti dwar ittra li wieħed saċerdot li qal li l-Verġin imbierka ma kienx taf x'inhuma s-sofferenzi fiżiċi mill-esperjenza proprja tagħha u qaltli Poli. Meta llejla kont qiegħda nħares lejn l-istatwa tal-Verġin imbierka, fimt li dan ma kienx minnu. Fimt li Ommi Marija soffriet mhux biss fir-ruħ iżda wkoll fil-ġisem. Matul il-vjaġġ tagħha soffrit ħafna bil-kesħa jew is-sħana u mill-għajja samet ta' sikkwiet ukoll. Iva kienet taf x'jiġifieri issofri. Mbagħad qalet oħt imma forsi hija ħaġa ħażina li nixtieq li l-Verġin imbierka soffriet hi wkoll u li nixtieq li dan qed ngħidu jien li nħobba daqshekk. L-għada tgħid Pauline bdiet issiba dejjem ħaġa aktar iebsa biex tieħu nnifs. Minn xi żmien sabet li biex tistrieħ daqsxejn matul dawn il-waqtiet ta' tbatija setet toħroġ bil-għajta la jew għanje u qaltli. U meta nħossni ma nistax nieħu nifs minn taħt il-gerżuma li ngħid għanje. B'dana kollu din mhix ħaġa sabiħa li ma toġobniex. Qalet Teries, għalhekk issa nibda ngħid en. Bad tattilha tgħid Pauline, dan inniżluh fl-ittratt taċ-ċirkolari qaltli tinsema bħal riċetta tajba u xkieku. Kienet tħobb anke toħroġ b'xi ċajta alla volja dik id-tbatija. U din Teries daret lejn oħta Pauline u qaltilha iva, hija dik li tatni l-faraġġ li jkolli r-ritratt u taf min idi hija intoħt li tajtni r-ritratt ta' Théophane Vénard. Dan huwa faraġġ tassew kbir ħafna. Iżda li ma jogħġobniex b'dak li kien ikollu l-ħila jagħmel tajjeb ħafna ta' iżda huwa ħelu bosta u jiġbdek ħafna wkoll. Pauline tgħid dawn huma espressjonijiet li kienet semmet dwaru u li kienu jġeluha titbissem lil din Tereżina.
semmija, x'se tgħidilna l-qaddisa. X'għax tkun ilna fis-sema li nkunu nafu dak kollu li seħħ fi ħdan il-familja mqazza. Meta ċkejken Ġesu beda jikber, forsi meta l-Verġni mbirka rassu qalilha jiena wkoll mama nixtieq insum, u l-Verġni mbirka weġbitu le ċkejken Ġesu inti għadek wisq żgħir, m'għandekx saħħa biżżejjed. Jew forsi lanqas żardat ma tħallihx jagħmel dan. U itwajjeb San Ġusepp kemm inħobbu qalet Tereżina, u ma setax isum minħabba x-xogħol li kellu. Nista' narah jinċana u mbagħad jixxotta moħħu mill-araq minn ħin għal ieħor. Kemm nitħassru, jidilli li ħajjithom flimkien kienet waħda sempliċi. Araw l-immaġinazzjoni ta' dil-qaddisa semmija. Kemmu sabiħ taħseb fil-familja mqazza u tara x'tista' titgħallem minnhom. Tgħid Teres in-nisa tal-post kienu jiġu jitkellmu mal-Verġni mbirka b'mod familjari. Xi drabi kienu jitolbuha tafdalhom f'idejhom li ċkejken Ġesu tagħha ħalli jmur jilgħab ma' wliedhom. U ċkejken Ġesu kien iħares lejn il-Verġni mbirka biex jara jekk kellux imur u jilgħab magħhom jew le. Drabi oħra dawn in-nisa twajba kienu jmorru mill-ewwel għand il-Bambin Ġesu jgħidulu bis-sempliċità kollha: ejja ħalli tilgħab mat-tifel ċkejken tiegħi. U tkompli Teres: dak li jagħmilli tajjeb ħafna meta naħseb fuq il-familja mqazza huwa li nġib f'moħħi ħajja mill-aktar ordinarja. Għax dak li qalulna jew li ħasbu fuqha mhux kollox ngħidu aħna mhux minnu li l-Bambin Ġesu wara li sawwar xi għasafar mit-tafal nefaħ fuqhom dan u tom il-ħajja kif forsi iġibu f'xi kotba tgħid għale ċkejken Ġesu ma kienx jagħmel mirakli bla siwi ta' din ix-xorta lanqas biex joġob lill-ommu. Bela tgħid Teres, għax ma sabux ruhom l-Eġittu b'miraklu li kien ikun ilhom hekk ta' siwi u kien ħaġa hekk ħafifa għal Alla fit-tpetpita ta' għajn setgħu jsibu ruhom hemm iżda le kollox f'ħajjithom ġara bħalma jiġri f'ħajjitna qed tgħidilna Tereżi. Kemm tfixkil iltaqgħu miegħu, kemm tamiet fix-xejn, kemm il-darba twajjeb San Ġusepp sab minn ilumu. Kemm il-darba baqgħu ma jridux iħallsuh għax-xogħol li jagħmlilhom. U kemm nibqgħu mistaġba li kieku kellna nkunu nafu kemm kellhom isofru. U Polina tgħidilna damet tkellimni fit-tul fuq dan kollu, hekk li ma lħaqtx innizzel kull ma qaltli. Però niżlet noti mhux ħażin u ġveru semmija li nistgħu nitgħallmu minn din il-familja imqazza. Tereżin qalet lill-oħta: kemm nixtieq inkun żgura oħt li jitħobbni irrid ngħid għall-Verġni imbirka. U kompliet: meta niftakar kemm kelli nitħabat f'ħajti kollha sabiex nipprova ngħid ir-Rużarju għax kultant kienet bagħti biex tgħid ir-Rużarju Tereżina, imma biex toġob lil Marija kienet tgħidu bil-mod u bil-qalb. Araw semmija kemm interessanti dan li se tgħidilna. Tgħid: meta rċevejt l-assoluzzjoni
Min flok ma intlift f'ħafna talb ta' ratti l-ħajr lill-Alla, għat naħseb bis-sempliċità kollha u bi gratitudni kbira li Alla libbisni libsa bajda żgħira u biddilli l-bluża li kelli ma kienx maħmuġa wis qalet. Ma dan ma jgħodx. Li l-biżżaj li libbisni kien jilma aktar u kont nidher aħjar minn kulħadd fis-sema. Din il-qaddisa trid tispjegalna il-bidla li ssir eżis semmija fik li qed tismani meta tmur tqer. Għax fil-fatt kull qrara tajba li nagħmlu mhix ħlief ħasla fid-demm ta' Kristu. Iżjed il-qudiem Terezin tajt, żgur li ħadd ma jiġi f'moħħu li Sor Marija tal-qalb imqazza li din hija uħta Mari ġellitni nagħmel ħafna ċaħdiet meta kienet taqdi l-uffiċċju ta' prokuratriċi. Hekk tħobbni li kont nidher li qiegħda niġi mfiżda minnha. U f'dan il-każ iċ-ċaħda hija akbar kienet tieħu ħsiebi skont il-gosti tagħha din u dawn kienu propju bil-maqlub tal-gosti tiegħi tgħidilna. Din fil-21 ta' Wissu Pauline tajt, din oħti kienet qiegħda tbati ħafna u jien b'qalbi mnikta kont tal-kubtejja inħares lejha meta qalt li għajnejn żgħar imnikta, għaliex qed tagħmel hekk? Weġibta, għax int qiegħda ssofri daqshekk. Is-suktat, Iva, qiegħda nsofri, iżda għandi l-paċi wkoll. Paċi kbira uħt. Araw eżis semmija, tbati imma fil-paċi din il-qaddisa għax kien hemm laqda bejna u bejn li mallem Ġesu. U mbagħad Pauline qalet, ma fadal xejn aktar għat-tarbija li fis-sodda, kollox qed iġela ssofri. U kważi mill-ewwel bdiet tisol hekk li ma setax torqod. Qalt li oħt, issa nqas is-sodda ma hemm għat-tarbija, għalija nfisha qed tajt tarbija. Kollox intemm. Lejla minnhom se nifga hekk inħoss. L-għada din il-qaddisa kif rat lil Pauline bil-qiegħda ħdejja qaltilha. Kemm kont ħinja qaltilha li kieku kont inkun saċerdot sabiex nipritka dwar il-Verġni Mbirka. Pritka waħda kienet tkun biżżejjed sabiex ngħid dak kollu li nemmen dwar hekk. Kieku mill-ewwel kont nara li n-nies jifhmu kemm huwa ftit dak li nafu fuq ħajjita, fuq il-Verġni Marija Omna. M'għandniex ngħidu ħwejjeġ li aktarx ma jistgħux isiru jew ħwejjeġ li ma nafu xejn fuqhom qalet. Ngħidu aħna li meta kienet żgħira fl-età ta' 3 snin, il-Verġni Mbirka telat it-tempju biex toffri lilha nfisha lill-Alla b'qalba tħeġġeġ, b'sentimenti ta' mħabba u taqbad bħeġġa barra mis-soltu. Imma forsi tgħid Therese din marret hemm ħalli bis-sempliċità kollha tobdi lill-ġenituri tagħha. U mill-ġdid dwar il-kliem profetiku ta' xwejja ħxmuni. Għaliex għandna ngħidu li l-Verġni Mbirka kellha l-passjoni ta' Ġesu quddiem għajnejha l-ħin kollu minn dak il-waqt il-qudiem. Ix-xwejjaħ qal u inti wkoll sejf jinfidlek ruħek. Dan ma kienx għal dak il-ħin oħt. Tara tajjeb bħali inti. Din kienet ħabbira ġenerali għal qudiem. U tkompli Terezin.
sabiex pritka dwar il-Verġni Mbirka tkun toġobni u tagħmilli tajjeb jeħtieġ li fija nara l-ħajja li jgħexet tassew u mhux dik li jistħajlu l-oħrajn. U jiena żgura li l-ħajja vera tagħha kienet mill-aktar sempliċi. Iġibu ilna bħal waħda li ma tistax tilħaqha. Le mhux veru hekk qalet. Imma għandhom jippreżentaw ilna bħala waħda lil Marija omna li nistgħu nimitawha billi juruna il-virtujiet tagħha u jgħidulna li hi għexet bil-fidi l-istess bħalna. U sabiex juru kemm dan huwa minnu għandhom jużaw il-kliem tal-Evanġelu fejn naqraw iżda kliemu ma femuħx. Ġuseppi u Marija kliem Ġesu ma femuħx. U dak il-kliem liħor xejn inqas misterjuż li jgħid missieru u ommu baqgħu mistaġba b'dak li kien qiegħed jingħad fuqu. Dan l-istaġib juri li kien hemm xi ħaġa mhix mistennija. Mhux hekk taħseb bħali jintoħt, qed tgħidilha u komplet. Nafu sewwa ħafna li l-Verġni Mbirka hija s-sultana tas-sema u l-art iva, imma hija aktar milli sultana. U meta ngħidu li hi tisbuq lil qaddisin kollha fil-glorja tagħha minħabba l-privileġġi tagħha, m'għandniex nuruha bħal xemx li kif titla tagħmel lil kwieqeb kollha jgħibu u ma jidhrux aktar. Alla tiegħi qed tgħid Terezin kemm tkun ħaġa stramba din li tagħmel tejb il-glorja ta' wlieda. Jiena nnifsi nemmen propju bil-maqlub ta' dan qalet. Nemmen li hi tagħmel tilma wis aktar id-dija tal-Mażulin u terġa' tisħaq din il-qaddisa li hija ħaġa tajba li nitkellmu dwar il-privileġġi speċjali tal-Madonna. Iżda m'għandniex nifqu hemm. U jekk f'xi prietka li nisimgħu mill-bidu sa tmiem tagħha ikollna noqogħdu ngħidu u ngħidu xi ġmiela, skulli ngħejjew għal kollox. Min jaf ikux hemm xi ruħ li tħossha l-bot wisq minn ħlejqa jekk għolja minnha u tasal biex tgħid jekk il-ħwejjeġ huma hekk, aħjar wieħed imur u jara kif jiddi mill-aħjar li jista' f'xi rokna mwarba u terġa' tgħid. Dak li l-Verġni Mbirka kellha aktar minna huwa il-privileġġ li ma setax tidneb. Għax kienet ħielsa minn kull teba ta' dnub tan-nisel. Iżda min-naħa l-oħra ma kienitx ix-xurtjata daqsna tgħid la darba ma kellha ebda Verġni Mbirka xi tħobb u din hija ħlewwa oħra għalina qed tgħid. U ħlewwa inqas għalija speċi qed tgħid jiena u inti aħna għandna l-Madonna, għandna l-Ġesu, għandna l-Madonna li jgħinna nersqu għan Ġesu, ma l-Madonna ma kellix Madonna biex tersaq leha din il-qaddisa. U tispiċċa billi tgħid fl-aħħar mill-aħħar fil-poeżija tiegħi li jisimha għaliex inħobbok daqshekk Ommi Marija. Tgħid jiena għedt dak kollu li kont ngħid li kieku kelli nipritka fuq din Ommi Marija. Ekku eżis semmija. Din il-qaddisa tagħna batuta u għajjena illum tatna dawn il-ħsibijiet profondi u qaddisa dwar il-familja mqazza. Hija saħqet li din il-familja mqazza għexu ħajja sempliċi kif ngħixu aħna. Marija iva hija l-kapolavur li minnu ġina dan it-teżor Ġesu. Però Marija kellha fil-ħajja tagħha tagħmel l-affarijiet normali tmantni lil Ġesu u lil Ġuseppi tgħix ħajjita b'fidi kbira.
U allura qabel nagħlqu nitolbu lil Mulej u lil dil qaddisa biex jenuna aħna wkoll ikollna moħħna u ħsibijietna f'din il-familja mqazza, persważi li jomna Marija tifhimna, għax verament għaddiet minn dak kollu li ngħaddu minnu jien u int. Insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share.